Tmiem il-ġimgħa li għadda u dawn l-aħħar 3 tiem kienu l-perjodu li għal darb'oħra festa pubblika ra influss qawwi ta' Maltin u turisti li jażlu l-gżira ta' Tletolijiet biex iqattaw ftit jiem ta' mistrieħ. Ċifri li kiseb One News juru li bejn il-ġimgħa 3 Settembru u l-4-8 Settembru qasmu l-fliegu aktar minn 98,000 persuna u 37,000 vettura b'566 vjaġġ bil-vapur tal-Gozo Channel. Meta wieħed iqabbel daw iċ-ċifri ma' dawk fl-istess perjodu tas-sena l-oħra, jirriżulta li n-nies li jażlu l-Għawdex għall-Festa tal-Vitorja din is-sena żdiedu bi kważi 10,000. Il-port taċ-Ċirkewwa kien l-aktar biżel il-ġimgħa u s-Sibt, filwaqt li dak tal-Imġarr ra l-aktar attività t-tlieta. Iċ-ċifri qabel dan il-perjodu din is-sena huma ftit eluf inqas mis-sena ta' qabel il-pandemija li jindika irkupru tajjeb fis-settur tat-turiżmu, anke dak domestiku. Dwar dan l-andament pożittiv f'Għawdex kellimna mal-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu Joe Muscat. Dana il-weekend u l-ġranet ta' warajh ta' din il-ġimgħa ukoll jidher li kien perjodu tajjeb u mir-rapporti li għandna nistgħu ngħidu illi kienu ġranet tajba għall-istabbilimenti turistiċi Għawċin minkejja l-fatt li għadna għaddejjin bil-pandemija u d-diffikultajiet illi din qed toħloq l-industrija turistika. Joe Muscat wera sodisfazzjon ukoll għal fatt li ma kinux biss Maltin li marru Għawdex għall-mistrieħ, imma anke turisti qed ifittxu l-gżira ta' Tletolijiet bħal destinazzjoni għall-pala tagħhom.